Il-Gvernatur Laycock ħareġ proklami biex jipprojbixxi d-dimostrazzjonijiet fil-Belt Valletta. Il-Kunsill Ġenerali tal-General Workers Union iltaqa' biex isejjaħ meeting ta' protesta. Minħabba l-proklama tal-Gvernatur minflok sar fuq il-Fosos, dal-meeting issejjaħ għal-ġimgħa 25 ta' April fi Pjazza Fraddigu l-Ħamrun. Matul il-meeting, inqrat u għaddit riżoluzzjoni li biha sejjaħ strajk nazzjonali ta' protesta mill-ħaddiema kollha għal nhar it-tnejn 28 ta' April, dan bħala protesta kontra il-ħakma dittatorjali tal-Gvern ta' Laycock. Fis-Sibt u l-Ħadd 26 u 27 ta' April saru tħejjiet kbar mill-General Workers Union u mill-Partit tal-ħaddiema għall-istrajk nazzjonali. It-tensjoni bdiet tiżdied meta l-Gvernatur ma ħallix li Redifusion ixandar avviż biħlas tal-General Workers Union dwar min kien jista' jistrajkja u min ma kienx jista' jistrajkja. Barra minn hekk, il-Kummissarju De Grey għamel pressjoni fuq il-General Transport Union tal-karozzi tal-linja. Is-sidien tal-karozzi iddeċidew li se jaħdmu matul il-ġurnata ta' strajk biex ma jitilfux il-liċenzja tagħhom. Kmieni ħafna filgħodu fit-28 ta' April, il-Kumitat ta' Azzjoni iltaqa' fiċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid. Iddeċida li jagħti direttiva biex il-ħaddiema jibqgħu kollha fil-lokal tagħhom u jagħmlu dimostrazzjonijiet hemm u mhux imorru l-belt. Qabel ukoll li kellu jsir sforz kbir biex il-karozzi tal-linja ma jaħdmux. Matul il-lejl, gruppi ta' volontira minn rajhom kienu ħarġu jqaċtu l-wires ta' Redifusion. Ma' sepp, beda jidher ċar li l-karozzi tal-linja kienu se joħolqu tensjoni kbira. Sa mill-5:30 ta' filgħodu fil-pjazza ta' Raħal Ġdid bdew jinġemgħu in-nies u jwadbu l-ġebel lejn karozzi li kienu se jibdew ix-xogħol. L-istess ħaġa kienet qed tiġri f'Bormla, fejn dimostranti bdew itellaw barrikati fil-mina li tagħti għal Bormla. Matul il-lejl, ħaddiema kienu ħarġu żjud mill-installazzjonijiet tal-Boom Defense u kienu xerdu żjud madwar ir-roundabout li tagħti għal Raħal Ġdid u l-Kordin. Vetturi tal-militar skidjaw fuq iż-żjud u weġġew xi nies. Karozzi tal-linja aktar prudenti waqfu u ma bqgħux għaddejjin minn fuq iż-żjud. Fl-inħawi ta' Manuel Island fejn l-Ingliżi kellhom installazzjonijiet oħra, l-istrajk kien qed jiġi osservat tajjeb. Imma l-karozzi tal-linji għaddejjin ipprovokaw ir-rabja tal-folla. It-toroq bdew jingħalqu. Imbagħad, id-dimostranti xerdu iż-żjud mal-art. Fit-toroq li għatu għall-belt bdew jitilgħu il-barikati ta' ġebel u żjud. Karozzi tal-linja għaddejja kienu jitħaġġru. Sa dan it-tant, l-istrajk kien qed ikun suċċess kbir. Il-port u l-installazzjonijiet tal-Gvern Ingliż kienu tista' tgħid wieqfa. Il-ħwienet fil-belt u fl-inħawi oħra baqgħu magħluqa. L-uffiċċji tal-Gvern Malti baqgħu nofshom vojta. Sal-11 ta' filgħodu, is-servizz tal-karozzi tal-linja kien waqaf kważi ma' Malta kollha. Il-Gvern ta' Laycock kien stenna li se jsiru dimostrazzjonijiet kbar fil-belt ma kienx ippreparat għal dimostrazzjonijiet mifruxa. Fil-pjazza ewlenin tal-pajjiż kien hemm il-folol miġbura waqt il-pulizija kienet imsakkra l-belt fejn ma kien qed jiġri kważi xejn. L-aktar naħa fejn der li ma kienx hemm kontroll kien f'Raħal Ġdid u Bormla. Għal-ħabta tal-10:30 il-pulizija bdiet tara kif se tidħol f'Raħal Ġdid. Fire engine daret mal-pjazza u bdiet issuq wara dimostranti fit-toroq ta' wara. Ftit wara, il-pulizija bdiet tavvanza fuq il-barikati fil-bidu tat-tela ta' Raħal Ġdid. Id-dimostranti irritaljaw b'xita ta' ġebel. Il-pulizija kienu mamra ħafna ħjar mid-dimostranti u bdew jimbuttawhom lura. Il-komandos inżammu lura u l-pulizija tħallew imexxu l-ġlieda. Id-dimostranti kellhom jirtiraw lejn ir-Raħal Ġdid li għal-ħabta ta' nofsinhar kienet qisha qed tiġi assedjata. Fl-istess ħin, grupp ta' dimostranti kienu żgiċċaw lill-pulizija u daħlu fil-Boom Defense. Qabel kienu attakkaw ġip tal-militar u meta s-soldati ta' ġofija ħarbu ħarquha u pruvaw għadbuha ġol baħar. Lanċa tas-servizz ġiet attakkata u mogħtija n-nar. Imbagħad deru l-komandos blazzarini f'idejhom u d-dimostranti ħarbu.
Il-folla fil-pjazza ta' Raħal Ġdid baqgħet hemm matul il-jum. Bl-attakki għaddejja tal-pulizija, it-tensjoni kienet dejjem qed tikber. Għal-ħabta tas-satejn sar attakk minn grupp irġiel fuq l-asta ta' Ħaltarxin li kienet isservi wkoll lil Raħal Ġdid. L-assa jingħatat in-nar u nqerdet kważi għal kollox. Waqt li kien qed isir l-attakk, il-pulizija ta' Ġolassa ħarbu waqt li fuq il-pjazza ta' Ħaltarxin helikopter qed idur bil-mod jirrapporta dwar x'kien għaddej. L-Ingliżi kienu bnew sistema komplikata ta' komunikazzjoni biex ikunu jafu x'inhu għaddej. Kellhom stazzjonijiet inferxa ma' punti strateġiċi f'Malta, komunikazzjoni radju mal-Palazz tal-Gvernatur. Il-Commandos kienu postjati mal-installazzjonijiet militari u navali kollha, imma nataw l-ordni biex kemm jista' jkun ma jagħtux fil-għajna. Wara nofsinhar, il-Palazz tal-Gvernatur issejħet konferenza stampa li fiha ġie marraf li l-Gvern tal-Ejkok kien ħareġ proklama li tipprojbixxi d-dimostrazzjonijiet ma' Malta kollha. Dan it-tant kienet inxterdet l-aħbar tal-ħruq tal-assa ta' Ħaltarxin. Il-folla miġbura fis-suq ta' Bormla semet l-aħbar u f'ħin minnhom kien hemm ċaqliqa għall-assa ta' Bormla. Grupp ta' rġiel attakka l-assa li fi ftit minuti ġiet meqruda u mogħtija n-nar. Bħalma ġara fil-każ ta' Ħaltarxin u Raħal Ġdid, wara dan il-ħruq il-folla donna kkalmat. Kulħadd baqa' fit-toroq u fil-pjazzett imma ma ġrawx aktar atti ta' vjolenza f'dawk l-inħawi. Il-pulizija ma tennewx l-attak tagħhom fuq Raħal Ġdid. Aktar ma għadda l-ħin, aktar der li l-istrajk nazzjonali kien suċċess kbir. Il-BBC kienet xandret fl-aħbarijiet dinjin tagħha ta' nofsinhar li l-istrajk ma kienx irnexxa. Sas-7 ta' filgħaxija kellha tibdel l-aħbar tagħha biex tgħid li l-port u l-installazzjonijiet f'Malta kienu wieqfa għal kollox matul il-ġurnata. L-ħarġraja vjolenti tal-jum seħħet f'Ħaż-Żabbar, meta folla ta' Żabbarin mixewla bix-xnija ta' xġara fl-asses ta' Ħaltarxin u ta' Bormla attakkati jew wkoll l-assa ta' Żabbar. Mutur tal-pulizija ingħata n-nar. Imbagħad il-folla daħlet Ġolassa u bdiet tkisser u tagħti n-nar. Il-pulizija ta' Ġolassa ħarbu minn wara. L-assa nqerdet kważi għal kollox.